Minkejja realtajiet diffiċli li għaddejjin madwar id-dinja, pajjiżna qiegħed jibqa' ffukat biex jibqa' miexi il quddiem. Għal dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt attività politika fiċ-Ċentru Laburista tan-Naxxar il-ħadd filgħodu. Quddiem folla mill-isbaħ li nġabret biex tisma' l-messaġġ tal-Prim Ministru wara ġimgħa impenjattiva ta' ħidma. Dr. Abela enfasizza li l-miżuri tal-budget li ġew imħabbra ftit tal-ġimgħat ilu huma sostenibbli għax pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha. Fil-fatt il-Prim Ministru tkellem fuq kif qed jolew b'mod sinifikanti l-prezzijiet tal-enerġija f'diversi pajjiżi u kif fl-aħħar jiem il-Kummissjoni Ewropea irrevedit l-isfel it-tkabbir ekonomiku li mistennija jkollha l-Unjoni Ewropea. Però fil-waqt li għaddej dan kollu Dr. Abela spjega li f'Malta rata ta' tkabbir ekonomiku żdiedet ukoll għas-sena li ġejja b'4 darbiet akbar mill-medja Ewropea. Konna diġà l-iktar pajjiż illi kellu mbassra rata ta' tkabbir ekonomiku qawwija, iżda l-esperti Ewropej ħassew li kellhom għal darb'oħra jerġgħu jirreveduha il fuq. Dawk huma r-riżultati ta' tmexxija ekonomika serja u kredibbli. Xi tbassar għal pajjiżna l-Kummissjoni Ewropea f'dak li jidħol tkabbir ekonomiku. Tkabbir ta' 4%, jiġifieri 4 darbiet aktar mill-medja Ewropea. Rigward il-ħolqien tax-xogħol il-Prim Ministru spjega li l-Kummissjoni Ewropea qed tbassar ukoll li Malta se jkollha l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Bassret ukoll li Malta se tkun fost dawk bl-aqwa żieda fil-produttività. Il-Prim Ministru tenna li dan ma jiġix waħdu imma frott ta' ħidma kontinwa hekk kif il-baġit tas-sena d-dieħla jinkludi 240 miżura mill-manifest elettorali Malta flimkien. F'pajjiżi oħra popli madwarna Ewropej tafu x'qegħdin jirċievu kontijiet ogħla tal-enerġija, qed jirċievu kontijiet ogħla tat-taxxa fil-waqt li f'pajjiżna l-poplu se jirċievi ċekkijiet. Dawk huma l-kisbiet li jagħmlu differenza kbira fil-kwalità tal-ħajja tagħkom. Meta jsaqsukom għaliex jeżisti l-Partit Laburista, weġbuhom li biex itejjeb il-ħajja tan-nies. Intant minkejja dan kollu Dr. Abela fakkar kif il-Partit Nazzjonalista kien qal li l-kumpaniji ta' servizzi finanzjarji se jaħarbu minn pajjiżna jekk huma ma jkunux fil-gvern. Kontrast din il-ġimgħa wrid kemm is-settur tal-gaming u dawk finanzjarji ssaħħu meta Malta ospitat għal sena oħra Sigma Europe. Il-Prim Ministru aċċenna wkoll għar-riżoluzzjoni li poġġa dan il-Gvern din il-ġimgħa quddiem il-ġnus Magħquda li tindirizza s-sitwazzjoni fil-Palestina u Iżrael. Il-Prim Ministru rimarka li fuq livell internazzjonali dejjem irid jibqa' jiġi mbuzzat it-twemmin tal-paċi. Irid ikun hemm 3 elementi. Il-pawża umanitarja dik fl-immedjat, is-ceasefire li nemmen li jrid ikun ukoll fl-immedjat u l-paċi dejjema bit-twaqqif permanenti tal-ġlied. U wara ma tħallux il-min jgħidilkom li din il-pożizzjoni tagħna hija bħal pożizzjoni ta' ħaddieħor, din hija pożizzjoni dik li qed nieħdu aħna ħafna iktar b'saħħitha minn ta' ħaddieħor u ħafna differenti wkoll milli qiegħed jieħu ħaddieħor. Dr. Abela temm messaġġ ċar li Malta ġusta tinkiseb biss jekk isir dialogu man-nies u li fl-istess waqt issir ħidma favur il-ġid komuni. Huwa qal li fi żmien ta' sfida bħalma għaddejjin minnhom bħalissa huwa biss il-Partit Laburista li jibqa' jsaħħaħ lil pajjiżna favur il-prinċipju ta' Malta ġusta. Irridu nibqgħu konvinti fi żmien bħal dan pajjiżna għandu bżonn tim li huwa kompetenti. Għalhekk ħbib tiegħi huwa biss il-Partit Laburista li jista' jibqa' joffri s-soluzzjonijiet għal dan il-pajjiż. Huwa biss dan il-gvern li jista' jibqgħu jieħu d-deċiżjonijiet ħammexxu l-pajjiżna l-qudiem biex insaħħu l-pajjiżna lejn Malta ġusta biex niksbu prosperità ġdida insaħħu Malta tagħna flimkien.